L-affarijiet huma inkwetanti u jista' jkun li dan hu the tip of the iceberg. Hekk iddeskrivit is-sitwazzjoni tal-pandemija f'Malta t-tabiba Tanja Melillo, konsulent fid-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika, f'intervista esklusiva ma' Net News. Affarijiet huma inkwetanti. Hija ovvja li hemm trasmissjoni fil-komunità, jiġifieri naħsbu li hemm iktar każijiet, jiġifieri żgur mhux qed naqbduhom kollha. Jiġifieri da probabbli jista' jkun kif ngħidu bl-Ingliż the tip of the iceberg. Issa ħqet li n-numru ta' każi reġa' żdied bil-kbir għax il-pubbliku beda jillaxka u ma baqax jilbes il-maskri u jżomm id-distanzi soċjali, l-aktar f'attivitajiet tal-massa. Dawn l-affarijiet qed jiġru f'postijiet fejn nafu qed ikun hemm ħafna nies jirossu ma' xulxin, ovvjament mhux qed jżommu social distancing, ovvjament mhux qed jilbsu l-maskri. Staqsejna lil Tanja Melillo jekk bħala esperti kienux qed jistennew din it-tieni mewġa daqstant kmieni. Laqgħa xejn, aħna sibna li ħajkonna ftit ġimgħat fis-sajf li noqogħdu forsi każ wieħed l-ewwel hemm. Le, ma stenniex daqshekk malajr. Hi qalet li issa l-R factor qabeż il-wieħed sew. L-R factor hija fuq il-1 definitely jiġifieri. Ngħidlek jien getting close to 2. F'intervista li tatna qabel ma tkellem Robert Abela fuq l-istazzjon tal-Labor fejn qal li n-numri żdiedu primarjament minħabba l-immigranti, il-konsulent tas-Saħħa Pubblika qalet ċarru tont li l-problema mhux ġeja mill-immigranti, iżda hi problema ta' trasmissjoni lokali. Jiġifieri mhux biex in-nies ngħidu għax il-migranti qed iġibu dil-marda mhux vera, fis-sens għandhom il-marda vera ma dawn malli jaslu jiġifieri qed ikunu fil-kwarantina mal-ewwel, nittestjawha mal-ewwel u sakemm inkunu ċerti 100% li huma għamlu l-kwarantina baqgħu negative u viral free, jiġifieri laqas jitħaltu ma' xulxin. Peress li minn dun qataw il-bulettini mediċi tal-professur Xarmin Gawċi mhux qed jingħataw dettalji dwar il-qagħda medika tal-persuni infettati, staqsejna lit-tabiba jekk hemmx persuni rikoverati l-isptar bil-virus, bit-tweġiba tkun li hemm persuni rikoverati kemm Mater Dei kif ukoll fl-Isptar Boffa u f'St. Thomas, għalkemm ħadd ma jinsab f'qagħda kritika. It-tabiba Melillo temmet l-intervista b'appell. U appell li żgħażagħ naf li ma tantx jisimgħu ma forsi l-ġenituri tagħhom għajdu it-tfal tagħkom jiġifieri jistgħu jieħdu gost imma jridu jevitaw fejn imorru u ma' min imorru u li ma jkunux gruppi kbar u kemm jista' jkun iżommu s-social distances, l-anzjani tridu tilbsu l-maskra kull fejn tmorru u l-maskra aħjar mill-visor biex iktar ikollok protezzjoni, jżommu d-distanza, tmorrux postijiet fejn hemm gruppi kbar tan-nies għal-ġid tagħkom, jiġifieri l-miżuri rridu inżommuhom issa iktar milli qabel. Kristina Majra għal Net News.